Ekku, jina nħoss li kien riżultat pożittiv għall-Partit Laburista ġewwa Ħal Qormi. Ministru l-qudiem ħarsu l-qudiem, ninaqdu flimkien għal Qormi ħanaħdmu għal ġid tar-raħal flimkien. Dan kien il-kumment tal-mibki Renald Falzon, is-Sindku Maħbub li ġie elett is-sena l-oħra. Illum Ħal Qormi jorfni. Wieħed minn uliedu għadda d-dinja l-oħra wara diversi jiem l-isptar jissielet waqt li kien pożittiv għal COVID-19. Renald Falzon ta' 46 sena, missier ta' 3 tfal, kien politiku eżemplari u raġel tal-familja. Uliedu kollha kienu għal qalbu, kif jixhed dan il-filmat riċenti meta ibnu għala eluq sninu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Olej! Happy birthday! Kif ħarġet l-aħbar tal-mewt tas-Sindku Qormi kienu bosta li taw il-kondoljanzi lill-familja Falzon. Il-Prim Ministru Robert Abela tal-kondoljanzi sinċira lil Mart Renald Falzon u lill-uliedu. Fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook il-Kunsill Lokali ta' Ħal Qormi wera s-soba tiegħu għat-telfa ta' dak li ħadem bla qiegħda man-nies għan-nies. Renald Falzon kien magħruf ukoll għall-ħidma komunitarja u kemm kien viċin in-nies u dan stqarru wkoll il-Partit Laburista fi stqarrija li sellem ukoll il-memorja ta' Renald. Anke l-Assoċjazzjoni tal-Kunsillu Lokali selmet lil Falzon. Intant f'Ħal Qormi spikkaw b'nadar li tajru mezzasta ċoff iswed mal-bieb fejn Renald ta' saħħtu jiġifieri il-binja tal-Kunsill Lokali. It-tislima xierqa lejn Renald se tingħata s-sib filgħodu fil-belt li tant ħabb u ħadem tant għaliha. Renald mhux se jintesa', ħidmitu se tibqa' tidher f'post welidu. Kif qalilna hu stess, se nodduk wieħed minna. Renald, issa strieħ waqt li aħna nruddulek ħajr ta' kemm ħdimt tal-komunità. Islim, Renald. Odduni dejjem wieħed minnkom.